L-inċentivi għal dawk li għażlu li jinvestu f'pensjoni privata kienu ilhom mixtieqa. Dan b'mod partikolari minn persuni fil-qasam finanzjarju u minn dawk li bażla bdew jaħsbu dwar il-ġejjieni finanzjarju tagħhom. Tkellem dwar dan Charles Borg, il-Kap Eżekuttiv tal-Bank of Valletta. Il-reazzjoni kienet reazzjoni pożittiva. Inna nistennew inizjattivi bħal dawn għal numru ta' snin, illa li nifhmu li il-pensjoni privata hija importanti ħafna għal kull individwu biex jibda jaħseb għal futur tiegħu. Charles Borg spjega kif pensjoni privata tagħmel ħafna sens għax-xenarju Malti. Jekk il-life expectancy tal-poplu Malti hija fuq illum minn 80 sena, allura għandek distak kbir bej wieħed meta jirtira għal throughout il-pensionable age tiegħu. Allura il-pensjoni tal-gvern mhuwiex neċessarjament sa tkun biżżejjed biex wieħed iżomm l-standard of living. Din il-miżura tfisser ukoll li f'pajjiżna l-gvern beda jdaħħal u jinċentiva l-kunċett tat-tielet pilastru. Hemm żewġ tipi ta' kontijiet li wieħed jista' jibbenefika fuqhom. Individwu jista' jifranka t-taxxa fuq 1000 euro investiti f'kull kont għal total ta' 2000 euro. Bekk koppja tista' tifranka t-taxxa fuq massimu ta' 4000 euro investiti f'pensjoni privata. Borg jemmen li dan jista' jwassal għal tkabbir fis-settur. Naturalment, meta tibda bil-mod biss l-espansjoni tagħha nifmu illi għandha potenzjal enormi. Partikolarment iżjed u iżjed meta n-nies jibdew jirrealizzaw, jibdew jifhmu il-benefiċċju tagħha din. Inti meta tibda tieħu benefiċċju fiskali, naturalment tħajrek iżjed biex inti tkun qiegħed twarra parti mill-flus li tkun qed taqla matul is-sena biex inti tibda taħseb għal meta tiġi biex tirtira.